Il-ftuħ tal-mużew ġdid Muża intlaqa tajjeb minn bosta persuni fi ħdan is-settur tal-arti u l-kultura. Mużew li jinsab fl-Auberge d'Italie huwa l-unika mużew nazzjonali tal-arti f'pajjiżna. Bosta persuni preżenti għal ftuħ tal-mużew is-sibt filgħaxija saħqu l-investiment ta' 10 miljun euro kien bżonn juf f'pajjiżna hekk kif jixpruna iktar kisbiet fis-settur artistiku. Il-kuratur tas-sezzjoni tas-seklu 19 fit-tim tal-Muża, Bernardin Xikluna, saħqet li dan il-mużew se jkompli jkabbar l-interess tal-poplu Malti fis-settur artistiku hekk kif iżid l-aċċessibilità tal-pubbliku għall-arti Maltija. Il-proġett bħal dan jagħti opportunità għal iżjed aċċessibilità għal pubbliku u permezz ta' revision tat-temi u tan-narrattiva differenti li x-xogħlijiet jistgħu joffru, inkomplu nwasslu l-messaġġ tal-importanza tal-kultura u l-arti u r-relevanza tagħha fil-ħajja għaw Malta. News tkellem ukoll ma' Katja Mikallef, il-kuratur tas-sezzjoni tal-arti moderna u kontemporanja, li fissret kif għall-ewwel darba l-arti moderna u kontemporanja qed tingħata lok fejn tista' tiġi apprezzata f'pajjiżna. Għall-ewwel darba ħajkolna area, ħajkun hawn numru ta' kmamar li ħajjuru xogħlijiet li huma moderni u kontemporani. U apparti minn hekk li x-xogħol moderni u kontemporani wkoll ħajjiddialoga, ħajjitkellem ma' xogħol iktar antik.